Fl-okkażjoni tal-25 sena mit-twaqqif ta' Sir Optimist International Malta, għaqda li taħdem biex ittejjeb il-ħajja ta' tfajliet u nisa fil-bżonn, ġie inawgurat ġnien rikreazzjonali f'Dar Merħba Bik bl-isem ta' Olive Grove. Elaine Pavija li tmexxi Dar Merħba Bik u li taħdem fil-qrib ma' din l-għaqda qalet li fraba li ma kinitx qed tintuża tħawlu 25 siġra li jissimbolizzaw 25 sena ta' ħidma. Bdejna dan il-proġett dan is-sajf fejn sar sol estensiv kemm fuq il-ħamrija, kemm fuq il-ħitan tas-sejjieħ u fuq il-bir biex bekk illum żrajna dawn 25 siġra kommemorattiva li ovvjament għad iridu jkatru flimkien ma' 12 siġra oħra ftit iktar maturi biex bekk ikonna riżultati iktar fil-viċin. Barra minn hekk minn sena l-oħra ħanibdew nagħmlu l-ħsat ta' żebbuġ biex bekk iservi ta' attività kemm għan-nisa tagħna u għatfall li jkollna fix-xelter. Konxja tal-isfidi li tgħaddi minnhom id-dar minn żmien għal ieħor, partikolarment dawk finanzjarji, Elaine qaltilna kif bħalissa huma disa il-familji li qed jibbenefikaw mis-servizzi ta' din id-dar. Bħala shelter aħna nilqgħu fih dan 14 il-familja, jiġifieri f'kull ħin tal-ġurnata, weekends bħala shelter aħna miftuħin 24 sija kuljum u bħala shelter aħna NGO fih dan is-sorijiet tal-karità tar-Rajt Tajjeb magħrufin bħala tal-Bon Pastur u grazzi għal NGO oħra u entitajiet differenti li nistgħu nibbenefikaw ovvjament bħala post biex immexxu dan il-post għandna bżonn ħafna riżorsi u ħafna fondi. Bħalissa fost l-oħrajn għaddej xogħol ta' manutenzjoni estensiv fil-kmamar tan-nisa. Fuq kollox minn barra din il-parti rikreazzjonali fil-futur qrib hemm il-ħsieb li jkomplu jsiru xogħlijiet fid-dar għal ġid ta' dawk fil-bżonn. Preżenti għall-inawgurazzjoni ta' din iż-żona f'din id-dar kien hemm il-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca kif ukoll is-Sinjura Michelle Muscat, Chairperson tal-Marigold Foundation.